naħseb li wieħed għandu dejjem jappella għal-kalma. Jien nifhem li dik kienet reazzjoni mhux ma tixitx il-fema tan-nies, anke ta' dawk li huma kritiċi tal-gvern ta' naħseb li ma jaqblux ma' dak illi sar. Jien min-naħa tiegħi naħseb li d-diskussjoni u anke l-kritika għandha dejjem issir f'kalma sħiħa mingħajr provokazzjonijiet u fuq kollox mingħajr ma wieħed jaqa' għal provokazzjonijiet. Jien naħseb li dik hija reazzjoni ta' verament ftit nies li tġib l-għadab anke ta' min jaqbel ma' dawk in-nies fuq l-argument. Illi wasalna f'xi ħaġa bla preċedent dan il-pajjiż illi kellna żblokk fuq investigazzjoni ta' krimini ewlieni. Dawk huma d-deċiżjonijiet li nieħu jien. Kuntent bħal-investigazzjoni preżenti fil-gvern? Jien kuntent illi dak li ħadd ieħor qal li ma jistax issir li jaħdmu l-istituzzjonijiet f'dal-pajjiż qed isir għax l-istituzzjonijiet qegħdin jaħdmu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.